Il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg reġa' kiteb lil Prim Ministru Robert Abela dwar il-ħatra tal-Prim Imħallef wara li il-Prim Ministru qabad u ressaq mozzjoni fil-Parlament biex l-Imħallef Consuelo Xeri Herrera tkun il-Prim Imħallef il-ġdid tal-Qrati tal-Ġustizzja. Fl-ittra tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar lil Prim Ministru li fl-aħħar laqgħa privata li kellhom bejniethom kien diġà infurmah li ma kienx se jkun hemm qbil fuq l-isem propost mill-Prim Ministru. Fakru wkoll li fl-istess laqgħa kien ressaq isem ta' persuna oħra u dakinhar Robert Abela infurmah li kien se jmur lura biex jiddiskuti din il-proposta fil-Grupp Parlamentari Laburista u jinfurmah bl-eżitu, xi ħaġa li sal-lum baqgħet ma saritx. Minflok, il-Prim Ministru qabad u żvela pubblikament l-isem tal-imħallef prattikanti tal-għażla tiegħu għal din il-kariga meta kien jaf li dwaru m'hemmx qbil. Jien kont diġà informajt il-Prim Ministru li ma kienx ser ikun hemm qbil fuq l-isem propost minnu. Matul din l-istess laqgħa privata jiena kont ressaqt isem ta' persuna oħra. Il-Prim Ministru sal-lum baqa' ma tanix risposta fuq dan l-isem. Il-kap tal-Oppożizzjoni fakkar li l-Prim Ministru fit-talba tiegħu biex jagħtih ġurnata u ħin sabiex ikomplu jiddiskutu b'mod matur, riservat u istituzzjonalment xieraq dwar din il-materja. Inħeġġeġ li l-Prim Ministru jirtira l-mozzjoni, niltaqgħu madwar mejda kif ilni nitlob u hija flimkien bħala pajjiż wieħed naslu għal deċiżjoni illi tagħmel ġieħ lil pajjiżna. Alex Borg fakkar li matul din il-laqgħa li għadu qed jistenna li ssir u jkun ukoll f'pożizzjoni biex jekk ikun meħtieġ anke jersaq il-qudiem biex jiġu diskussi bejn il-Prim Ministru aktar ismijiet illi fil-fema tiegħu iħoss illi wkoll jistgħu jkunu validi biex jiġu konsidrati għal din il-kariga.